Jiena naħdem kommissjoni għal drittijiet ta' persuni b'disabilità, CRPD. Naħdem ma' nies b'disabilità u nies li ma m'għandhomx disabilità. Iħobbuni u jirrispettawni u nintegra magħhom. Importanti li persuni b'disabilità jaħdmu ma' min mhux b'disabilità. Ħaġa tajba li nintegraw flimkien. Mhux tajjeb li persuni b'disabilità intellettwali jibżgħu li nies oħra se jitrattawhom ħażin. Importanti li nedukaw lil min m'għandux disabilità u nagħtu support fuq il-post tal-xogħol lil min għandu disabilità intellettwali. Il-korsijiet tal-MCAST huma kollha miftuħin għal studenti b'diżabilità. Madankollu l-MCAST joffri 5 korsijiet speċifiċi li huma ddiżinjati għal studenti b'diżabilità intellettwali. Dawn huma l-Award in Vocational Skills fil-livell Intro A u fil-livell Intro B. Imbagħad għandna wkoll l-Award in Basic Office Skills, l-Award in Retail u l-Award in Hospitality. Matul dawn il-korsijiet l-istudenti jgħaddu wkoll minn esperjenza ta' placement fl-industrija fejn ikollhom 15-il ġurnata li jieħdu sehem fl-attivitajiet li jkun hemm fuq dak il-post tax-xogħol u matul dawn il-15-il ġurnata jkunu wkoll sapportjati mill-għalliema tagħna kif ukoll mill-LSCs. Fl-aħħar ta' kull sena ta' dan il-kors aħna norganizzaw ukoll laqgħa mal-istudenti u mal-ġenituri tal-istudenti sabiex nigwidaw l-istudenti rigward il-pass li jkun imiss. Ikollna numru ta' studenti illi jażlu illi ikomplu fil-livell ta' wara kif ukoll ikollna numru ta' studenti illi jiddeċidu li jimxu għal xogħol. F'dak il-każ aħna naħdmu direttament mal-Union Hospitality Foundation sabiex nassiguraw li l-istudenti jkunu imbagħad fil-kura tal-Union Hospitality Foundation. Bħala fondazzjoni, l-Union Hospitality Foundation naħdmu id fit ma' Jobs Plus sabiex nipprovdu assistenza għal persuni b'diżabilità biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fl-istess ħin nipprovdu wkoll support lill-employers li jkunu jixtiequ jingaġġaw persuni b'diżabilità fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Dan nagħmluh permezz ta' numru ta' servizzi li huma finanzjati mill-programm VAST. Fosthom għandna l-Corporate Relations li jkunu qegħdin jipprovdu assistenza lill-employers kemm billi jipprovdulhom informazzjoni dwar l-iskemi finanzjarji li jistgħu jibbenefikaw minnhom kif ukoll billi jassistuhom matul il-proċess kollu tal-impjieg. Għanna nipprovdu wkoll is-servizz tal-job coaching. Dawn ikunu persuni responsabbli min-naħa tal-fondazzjoni li jkunu qegħdin fuq il-post tax-xogħol mal-persuni b'diżabilità sabiex ikunu jistgħu jgħinuhom skont il-ħtiġijiet tagħhom. Bħala Assoċjazzjoni Maltija ta' Min Ħaddem, aħna ninkoraġġixxu kumpaniji biex jimpjegaw nies li jkollhom diżabilità intellettwali għaliex dawn ukoll għandhom xi kontribwixxu fuq il-post tax-xogħol u f'diversi kumpaniji. Hemm ħafna benefiċċji li kumpanija tagħmel dan, fosthom li jkollhom post tax-xogħol li hu aktar inklusiv u allura meta jiġri hekk ikollok teamwork aktar qawwija bejn il-ħaddiema kollha. Għalhekk aħna naħdmu ħafna mal-organizzazzjonijiet bħas-CRPD kif ukoll il-Union Hospitality Foundation biex kemm jista' jkun nies illi għandhom diżabilità intellettwali ikunu kapaċi jsibu xogħol dinjitus u xogħol illi juża l-ħiliet tagħhom. Kulħadd jista' jagħti kontribut u għalhekk illum l-iktar bl-użu ta' teknoloġija u b'metodi flessibbli ta' xogħol iktar huwa possibbli illi jakkomoda l-ħtiġijiet ta' ħaddiema diversi fi ħdan il-kumpanija, inkluż dawk illi għandhom diżabilità intellettwali. Qegħdin naraw ekosistema li taħdem jitfit sabiex il-persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol.
Hemm il-potenzjal tal-persuni b'diżabilità, imma hemm ukoll opportunità għall-employers biex jibbenefikaw mill-impjieg tal-persuni b'diżabilità meta jsiru parti mill-ekonomija tagħna. Fost il-benefiċċji għal min iħaddem insibu li meta għandek diversità akbar fl-organizzazzjoni anke wieħed jista' jattratta klijentela akbar, klijentela differenti u forsi differenti minn dak li jkunu s-soltu qegħdin jiffokaw fuqu. Il-persuni b'disabilità intellettwali kapaċi jagħmlu tipi ta' xogħol differenti. Per eżempju, jien naħdem ġol skola fejn nagħmel xogħol fl-uffiċċju tal-head. Hemm persuni oħra li jagħmlu xogħol tal-uffiċċju fejn ukoll dawk li jaħdmu ġo fabbrika jagħmlu xogħol ta' tindif u kitchen helpers u anke tipi oħra ta' xogħol. Hemm ukoll ħafna persuni b'disabilità intellettwali li għandhom ħiliet oħra. Pereżempju jien impinġi, hemm persuni li huma atturi żeffina u jew il-mużika. Dawn il-ħiliet għejnuna inkomplu niżviluppaw il-kapaċijiet tagħna. Il-persuni b'disabilità intellettwali kapaċi wkoll immorru tajjeb ma' kulħadd bħal kollegi, job coaches, ħbieb u tutors tagħhom. Bħal kulħadd huma jippruvaw jimxu l-qudiem fil-ħajja tagħhom. Bis-saħħa tax-xogħol huma jistgħu jagħmlu dan u jagħtu kontribut fis-soċjetà.